Is-sibt li ġej fil-għaxija waqt l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Valletta Pageant of the Seas dawk li sejħon u x-xattalies biex isegwu l-spettaklu kemm fi smewiet kif ukoll il-baħar li jdawwar il-ġmiel tal-Port il-Kbir se jgawdu spettaklu mill-Iprem. Għatta dwal u projezzjonijiet se jirrakkuntaw viżwalment uħud mill-avvenimenti li sawru l-istorja għanja ta' pajjiżna li missirietna għaddew minna b'tema ambjentali. Il-lob tan-nar tal-ajru imżewweġ man noti mużikali li se jżewqu ħlejju din il-lejla sajfija se jkomplu joffru lill-pubbliku Malti u lit-turisti li ħajnġabru fi xtut li jdawru dan il-port uniku majestus fid-dinja serata spettakolari u unika. Gavin Gulija, ċermen tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu, spjega l-importanza ta' dan l-avveniment tal-qasam turistiku f'pajjiżna. L-Awtorità Maltija tat-Turiżmu tirkeb fuq events bħal dawn sabiex tkompli tkattar it-turiżmu u tkompli ssaħħaħ il-reklamar ta' pajjiżna barra minn Malta. Però mhux hekk biss, imma turisti li jkunu diġà qegħdin hawnhekk ikollhom l-opportunità sabiex igawdu esperjenza illi tkompli żżid mal-esperjenza holistika illi wieħed jixtieq u li imorru lura f'pajjiżhom u jgħidu kemm ħadna pjaċir ġewwa pajjiżna b'dan l-event u anki naturalment ħajru raba tagħhom u ħbib tagħhom sabiex jersqu lejn pajjiżna. Allura dan huwa event, speċjalment hija destinazzjoni l-belt li nifisha u speċjalment il-Port il-Kbir u allura ħajsebbaħ l-esperjenza tat-turist u allura jitħajjar jerġa' iżur pajjiżna permezz ta' dan l-event. F'kummenti ma' One News, iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef irringrazzja lil mijiet ta' persuni involuti fl-edizzjoni ta' din is-sena tal-Valletta Pageant of the Seas u sejjaħ l-avveniment bħala teatru fil-baħar. Għal 5 okkażjoni speċjali tal-Valletta Pageant of the Seas il nantellawh fl-aħħar 10 snin ħejjejna spettaklu mill-Isba fosthom lob bil-funtani li qatt ma rajna bħalhom f'Malta, funtani se jkunu qegħdin jidħlu taħt l-ilma, jitpoġġew taħt l-ilma, jagħtu spettaklu uniku flimkien ma' lob tan-nar sinkronizzat, imma wkoll storja ta' tfajjel illi se tqajjem kuxjenza partikolari fuq Save the Seas, ġifieri t-tema ambjentali tagħna fil-Valletta Pageant of the Seas. Din is-sena hija kontra t-tniġġis fl-ibħra ta' madwarna mhux lanqas il-baħar tal-Mediterran. U l-appell tiegħi hu biex nhar is-sibt fid-9 ta' filgħaxija il-pubbliku ġenerali jinġabar fix-xattalies fejn qegħdin nagħmlu din l-intervista għaliex huwa l-unika post fejn wieħed jista' jgawdi 100% dal-ispettaklu uniku li se ntellgħu għall-poplu Malti wawċi kollu.